Your colors, your wall, your life. UPOL Target. Lura maħna u fuq s-sada Sibtek għandi l-ħadd ħlief Jane Marshall li qiegħda hawnhekk maħna. Kif inti? Tajba ħafna, però ħanajdlek taħira jien. Jiena qatt ma nkun eleganti hekk fis-sodda. Jekk tarani fis-sodda nkun qiegħda naqra xi ktieb. Le għedha fuq s-sodda Sibtek illum u huwa pjaċir tiegħi li qiegħda miegħu hawnhekk dejjem nieħu gosma ta' narak aħna ħbib antiki. U jiena niftakar il-Jane. Ħafna ħafna żmien ilu. U għalmitni ħafna wkoll, tatni ħafna. Jiena l-kem qatt marrextajt forsi fid-drama, però tkellimt ħafna minnha. Kemm kont kwiet inta kizmi. Ma konx nitkellem daqshekk. Ma konx titkellem xejn. Għax xi kulħadd hekk jgħid, l-imbagħad isu taf kif kelli bħal ħabel u. Eħe, issu xi ħadd sal-qgħu xallek switch hekk u mbagħad bdejt tajt. Bħalissa baqa' mhix hawn l-imma. Xi ġanka billi inta tkellmet imma x'qed ngħid. Apparti fuq insomma. Fuq is-sodda, Jane kif tkun fis-sodda tkun rilassata bla dubju. Rilassata ġeneralment. Però x'tagħmel l-iktar? Ex nagħmel l-iktar fis-sodda. Fis-sens. Affajt li nistgħu nsemmu fuq dal-ħin, mhux ovvja. Mhux hekk mela. Ġeneralment naqra jew xi ktieb jew xi magazine, dik importanti ħalli tmurajni bija. Għax inkella jekk nidħol fis-sodda wara ġurnata li tkun ġurnata impenjata u mbagħad ngħid ħa nidħol norqod ma jirnexxilix norqod. Jibdew għaddejn ħafna ħsibijiet u hekk u da fuq preparamenti tal-ġurnata ta' wara u minn xi għaddejt. Allura ngħid ħalli naqra għax jekk tmurajni bija żgur. U ġejn waħda minn dawk li m'għandekx television fis-sodda jew? Le, m'għandix fil-kamra tas-sodda le, għandi fil-kamra ta' barra fil-living room, għandi fl-istadi biex jekk ninqabad għax għandi kurutur twil. Alla biex ma noqgħodx niġri minn naħa l-oħra kien kun irid nara xi ħaġa malajr skont fejn inkun. Is-sodda fil-kamra tas-sodda le. U x'inhu semmejt il-kotba tħobb taqra, ma hemm xi ħaġa partikolari li tgħid dan huwa l-istil tiegħi, dan huwa innaf stejjer vera, forsi romanzi. Stejjer vera. Jaġbuna ħafna nkajjir. Sada stretta, ma kellekx bżon sada stretta, suċessi, pero naħseb komplejt brilla fejn sejna naraw ukoll il-Jane Marshall f'karattru differenti ħafna, f'karattru forsi diffiċli wkoll, però li qaxxartu mill-bidu sal-aħħar. Mari Vella Houghton, il-kattiva Dis-sodda qiegħda titċaqlaq. Sorry, sorry, għax jiena għandivissju. Għandivissju nafas ir-remot u l-qattu. Meka biex tpatti. Le, le, miskin, anzi qed niftakar darba kelli l-Steve Dalli, għandna qara ma ġibtu sandwich. Intella minna ħamm nilaħ sejrek. Dis-sodda tiegħi tagħmilha diw. Ħanħalli r-remote hawn, right? Ħanħalli r-remote hemm. Mela, qed ngħidu fuq Mari Vella Houghton. Mari Vella Houghton. Karattru sod ħafna li pjuttost it-telespettaturi kienu jarawha bħala kattiva u antipatika. U jiena taġ kemm kont nieħu gost meta jwaqfuni fit-triq in-nies u jgħidu li ma kemm int antipatika hekk. Kont nieħu gost għax ngħid mela all right, qed nagħmel il-karattru sew. Ah, dom jieħduha bis-serjetà x'in niftakar fi żmien anke li konna nagħmlu l-ipokriti n-nies kienu jieħduha bis-serjetà li jibqgħu illi qisu l-karattru tiegħek huwa vera hekk. Isu vera l-taqaw, mux maġġeni ma' Mari. Għatem, mux daqs fi żmien il-Madonna ta' ċoqqa, meta kienu assolutament jaħsbu li jiena vera dak il-karattru. Inti kont għadek ma twiliet, ġifiri dak iż-żmien ma tafx. Imma eħe, jkun hemm min jkun għadu jassoċjak, però bid-differenza, telespettaturi intelligenti wkoll iwaqfuk jgħidu pjaċir. Nieħu gost meta jkolli l-ħin li nista' nieqaf u nkellimhom għax vera napprezza li huma japprezzaw ukoll. U kieku taf, għaliex aħna mingħajr it-telespettaturi m'aħna xejn. U meta tismagħhom jitkellmu u jibdew ikellmuk fuq il-karattru u kemm japprezzaw, bidmu fajnejhom ta' xi kultant, allura dik għalina huwa soddisfazzjon kbir. Nafil il-ħajja tiegħek hemm imlija kemm minħabba anki l-aġel tiegħek Albert insellu hawnhekk. Però nafil li dejjem xi ħaġa, dejjem hemm xi ħaġa, kull darba nara l-Jane jien dejjem on the go, però naħseb dak illi
fattur importanti li dejjem żammek għaddejja. Iva. Li ma waqafċa għas-sekonda. Waqafċa, ngħidlek. Għalkemm forsi ġili marajnek fuq televiżjoni, però kont qed tagħmel ġili xogħol. Meta ma rajtuniex fuq televiżjoni, jew barra minn Malta, jew inkella għax kont qed nagħmel teatru. It-teatru huwa impenni attiv ħafna wkoll għax rehearsals kuljum allura ma tistax. Però is-sena li għaddiet, waqt li kont qed nagħmel Strada Stretta l-ewwel staġun, mbagħad bdejna t-tieni staġun ukoll, kelli teatru ukoll ma Strada Stretta, allura biex il-leħaq kienet vera diffiċli, ma leħaqt għax kelli play l-Ġermanja ukoll u kelli xaħġa ora l-Ġermanja. Ekk, jina rajt rajtiċek minna. Ara, żgur. U taf kemm kont inqastu b'da. Ekk tonqos. Tonqos, żgur ħafna traveling u ħafna xogħol iktar u iktar. Rehearsals kuljum. Però żgur, mhux biex infaħrek, ma jien taf ngħidlek il-verità. U il-kull minn saqsejt anke l-attur li ġew hawnhekk fuq di s-sodda ta' Strada Stretta. Il-produtturi stess. Għadhom semmu li dik l-attriċi jew attur li jkun jaf il-linji kollha u l-inqas li tagħkom problemi. U kulħadd semma lil Jane Marshall. Vera. Kulħadd qal lil Jane Marshall bis-serjetà. Kemm. U jiena konfermajt dan għax jeħdimt miegħek kemm il-darba wkoll naf illi Jane ġili kollha mhux paragrafu taj, kollha xi tliet paġni jew erba' paġni xena u tkun tafa blamment u tkun tafa anke l-linji ta' ħaddieħor. U l-importanti mhux li tkun tafa blamment. Di meravigljanti. Imma l-importanti mhux li tkun tafa blamment għax hemmhekk is-sabiħ ta' meta tkun qed tibni l-karattru li inti meta tkun qed tistudja tagħmilha tiegħek. Dana bil-benedizzjoni tal-awtriċi brava lill-Odri Brinka Dalli u oħrajn li jikdbu l-scripts, imma importanti li l-karattru tagħmlu tiegħek. Allura jekk inti għandek xena, inti trid tqatta ħafna żmien fuq dak l-script. Biex inti meta tkun qed tistudja, mhux sempliċiment qed tgħid il-linji, tinterpretah imma tinterpretah b'ċertu mod ukoll li vera se tirrappreżenta dak il-karattru. U dak joħodlok ċertu ħin. Aħna nagħmlu ħafna homework li intom forsi ma tafux kemm naħdbu qabel ma tarawna onset. U mbagħad taf meta nieħu pjaċir, meta nkun qed nagħmel ix-xena on location. Għax hemmhekk imbagħad I can let go, inkun naf eżatt se nagħmel għalkemm xi kultant ġifieri wkoll ikollok tibdel. Xi affarijiet skont l-esiġenzi. Imma hemmhekk noħogħu. Dik il-frażi di show must go on. Aħna għaddejna minna ħafna, nużawha ħafna, jinnuħu minni jiena, darba minnhom kelli nippreżenta programm u filgħodu stess mort il-funeral tan-nannu. Ġieli kellek xi ħaġa simili? Iva. Kienet imut id-dadi. U kont qed nagħmel play ta' Albert Camus, The Misunderstanding. U konnet nirriħersja u niftakar ġo kamra fil-qiegħ kantina il-belt. U għaluli li id-dadi tagħtu stroke u kien qiegħ imut u jiena rrid inkompli the show must go. U waqt il-performance. Iġu għalulek dak il-ħin stess. Għalul kienet rehearsal, però mbagħad I had to perform the next day. Ġifieri rrid nitla' fuq il-palk il-ġurnata l-għada u ara kif jiġu l-affarijiet. Ix-xena tiftaħ li qed inġorka tavru. Jiġifieri kienet ibsa ħafna. U anke ġraw affarijiet oħra wkoll li simili. Imma kieku kelli nibda nirrakkonta ma niqafx u m'għandekx ħin biżejjed. Ħadha ma ġeħan komplu dal-waqt, però issa biex naqilbu s-suġġett aħna sibna mill-ewwel xena ħanajdu hekk ta' Strada Stretta tal-ewwel sensilu ħan naraw fl-ewwel sensilu. Proprju id-debut ta' din Strada Stretta. Naraw di xena u ħafna memorji wkoll. Inżel għajn l-oħrajn, inta x'mhux se jlaħqu waħedhom. Ġibla. Ah, ma twiġġani! Gergirx, għandek xorti. Min jaf kemm il-tfajla tixtieq tiżewweġ u ma tistax għax m'għandix dota. Inta deka? Niżla, sinjura. Toqgħodx tħares lejja hekk. Hekk kif?
Taf xirrit najt, ilbes l-imsielet u inżel. Jek ma rriċ? Jek ma trriċ. Tbati int, unbat waħna. Għal-grazzja tal-Alla, meta mitmissirek, ħallinna biżejjed biex ngħixu il-ħajja li dejjem għexna. Imma jien, int u waħdok, nisa binti. Il-flus xi darba jispiċċaw. Imbagħad x'nagħmlu hemm? Naħdmu bħal ħadd ieħor. Taħħaqx nisbik. Ilbes u inżel għax isset nitlef il-paċenzja. Imma inti jekk ritraġġi sostlina finanzjarjament, għal fi ma żewġt int? Għax ħadd ma jrid jiżewweġ mara tal-età tiegħi b'żewġ titfal ruħi. Kieku hekk kamilt iż-żgħaġ. Imma kemm min tardita. Min flok tirringrazzja l-Alla li ma żewwiġtek xi mostru bħal ma mill-missieri miegħi. Għandek xorti tifel bħal dak. Barra li ġej minn familja rispettata għandu wiċċu ma tpinġiex. Imma jien ma nafux biżejjed. Ta' skur. Mhux bħal Mario ta' żosux. Ara lil dak. Li dak sewwa ħafna tafu. Ikolli ngħid li sewwa ħafna sir tafux. X'ħsibt li ma nafx fejn tkun jiena. Ma tix baqat tara, hu? X-memorji. Ġirajtu kollu l-episodju? Ġirajtu x-lektaraħ kollu? Ħanaj l-ek niprofa narom konta xiena nikritika ħafna li l-nifsi meta nkunet narom. Biex jekk nibda nara xi ħaġa li ma ddoqlix ngħid tara hemmhekk. U għal darb'oħra ġifieri nikkoreġġi ċerti affarijiet. Mhux dejjem sintendi jkun tort tiegħek jew tort ta'. Imma kif jgħidu jiena awtokritika ħafna importanti. Importanti fil-ħajja, bekk tasal fejn tasal. Mhux toqgħod taraħ sempliċement biex taraħ u tieħu gost tajtik hemm jien brava. Ekku. Le, le. Proset. Signor Dikja Jane Marsh, il-ġemgħa xi ħadd ibqa' magħna għax. Xtaqt insaqsik l-aħħar mistoqsija, l-ikbar sfida li kellek fis-sena stretta x'kienet? Apparti ġifieri li kellna xejn li kienu diffiċli u tittaħdimhom b'tali mod u maniera li it-telespettaturi ma jkunux jafu x'inhu għaddejmi wara l-kwinti u inti titteleb l-ostakli. Imma waħda mill-sfidi speċjalment fl-ewwel sensiela kienet li jiena mal-ħamsa ta' filgħodu irrid inqum nagħmel ir-rollers f'xari. Dik l-ewwel sensiela. Għaliex tant kien importanti u anke kif kien il-qosor ta' xahri u t-tul insomma, kien importanti li nkun lesta bir-rollers. U min jaf kemm il-darba ġifieri kont immur insellem lill-Alex l-Apira minn hawnhekk ukoll li kien l-istilista ta' xahar tal-ewwel sensiela. Biex inħaffu, kont allura jiena fil-ħamsa ta' filgħodu. Bil-rollers f'xari, un bat immur nistenna x'imkien min jaf kemm darba minnhom. Mort bil-rollers x'imkien. Mort bil-rollers x'imkien u qiegħda nitatta hekk u ġi security kont qiegħda nistenna kont kmieni u għamilli hekk, speċi ħares hekk minn taħt għax kelli velu, u bata rafni qalli huwa int. U kont tddumu ħafna. Ħażinni min jaf x'ħaseb li kelli fras. Kont tddumu ħafna biex tippreparaw. Sija twal għall-irtok għaxxar. Irtok xar, ġifir dik sfida. Kompo, da suġġet anki ma sorer, sorer, mbat fit-tini. Dika kienet mbat differenti. Mela, ħankunu ma ġej minn ofjo, za tant għandi xie digali u kol, pero saqni xie inti għom lo kol. Grazie għafna l-Metris Collection, illi nisu għamlu din il-sezzjoni bis-saħat għom u kol. Grazie ta' sodda. Vera komda. Grazie. Grazie għafna, santu ilek. Grazie u kol il-Dillon's House of Candy, għandek u kol il-Borzem Lija Hellu, għandek il-Cheese of Snacks, għandek u koll Code Zero Hair Interpreters prodotti tax-xar, għandek u koll prodotti tal-ħasil kazamija, kif u koll ħantuk ir-ravjul tat-tiġiċ, grazzi l James Caters flimkien mat-salsa tal-kari, dak imbagħad tagħmlu lill-Albert. Meta nagħmlu l-lejla. Kont tagħmlu ta' malaj, dak tajjeb ukoll. Grazzi ħafna l James Caters, għandna wkoll daw il-fjuri, grazzi lil Romano Kassar, grazzi ħafna lil Debbie. U wkoll biex toqgħod toħlom fina ħantuk ukoll l-imħadda illi hija l-kul contour pillow. All right, ħatorqod komda. Tá aí.
tajjeb dinjatak ukoll. Grazzi ħafna lill-ġejn li kienet magħha hawn hija dal waqt. Ħanaddu, ħanaddu. Kif għandkom ġejn ħadd tkun magħna flimkien ma' Soraja fejn ukoll ħanaraw id-dar ta' Soraja kif kien id-dar tagħha ukoll fil-VIP House, però issa ħalli mmorru biex niltaqgħu ma' Ġożmar u l-ikla tajba.